Għaddejn ġmielhom l-aħħar preparamenti għar-raba mass meeting tal-kampanja elettorali tal-Partit Laburista fil-Victor Tedesco Stadium fil-Ħamrun nhar il-Ħadd li ġej. Dan il-mass meeting se jkun ikkaratterizzat minn spettaklu differenti u jilħal qofol tiegħu bid-diskors tal-Prim Ministru u mexxej Laburista Robert Abela. One News żar il-ground fil-Ħamrun fejn seta' jsegwi x-xogħlijiet li għaddejjin biex jittella dan il-mass meeting tant mistenni. Tkellimna ma' DJ rinomad J Joy fejn qalilna li dak li se jsir il-Ħadd huwa verament innovattiv u storiku għax l-ewwel darba fl-istorja li se jsir mass meeting fi ground tal-futbol. Min aspett mużikali numru ta' ismijiet internazzjonali se jtellaw spettaklu li ma bħalu fosthom Labux, Fragma u Kristina Novelli, magħrufa għal kanzunetta klassika Concrete Angel. Il-mass meeting se jkun ukoll bis-sem ta' diversi artisti lokali fosthom J Joy innifsu, Koroma u Miki fost oħrajn. L-aspett tal-mużika, l-International Acts għandek il-Labux, għandek il-Fragma li ħaddoq fl-after party, għandek jiena J Joy u ħafna kollegi tiegħi l-aqwa talent lokali, għandek ġis host tal-ġen, u mbagħad ovvjament jiena ġejt hawn illum biex nara s-setup u kollox għax qed nagħmel il-show li għandi ma' Kristina Novelli u nista' ngħid li lestejna show kbir ħafna, diski li għafhom il-pubbliku Malti u Awċi. Sa dan it-tant mal-mikrofonu ta' dan l-istazzjoni l-kap tal-komunikazzjoni u kelliema tal-Partit Laburista Norma Saliba elenkat li nhar il-Ħadd se jkun hemm diversi modi kif wieħed jista' jasal il-post. Hi qalet li se jkun qed jiġi offrut trasport mill-ibliet u l-irħula organizzat mill-kumitati lokali. Il-Partit Laburista ħaseb ukoll li jorganizza servizz ta' shuttle minn numru ta' postijiet differenti, fosthom il-Park and Ride ta' Bla tal-Bajda, dak tal-Furjana, minn ħdejn il-Lukanda Fenixja u għal dawk ġejjin bil-Fast Ferry minn Għawdex minn Talies. Dan fuq trasport pubbliku normali li waqfek ftit pass il-bot minn Victor Tedesco Stadium. Finalment Saliba għaddit l-appell tagħha biex kulħadd jinġabar fil-Ħamrun jagħti s-sapport tiegħu lill-Partit Laburista. Nappella lil dawk kollha li qegħdin isegwu biex jiġu magħna hawnhekk ħajkun hawn festa kbira imma fuq kollox ukoll biex jagħtu is-support tagħhom lill-Prim Ministru għax-xogħol li qed jagħmel mhux biss waqt din il-kampanja elettorali imma li jagħmel matul dawn is-snin li għaddew